Fl-okkazjoni ta' jum is-Siġġiewi matul il-ġurnata tal-Ħadd, it-telet attività tal-isports immirata għat-tfal. Din l-attività saret bil-parteċipazzjoni tan-nurseries tal-basketball u tal-futbol tas-Siġġiewi li kull ma jmur dejjem qed jikbru minkejja li l-lokalità mhijiex fost il-kbar. Żar din l-attività id-Deputat Mexxej tal-Partit Laburista Toni Abela fejn huwa saħaq dwar l-importanza ta' attivitajiet bħal dawn fil-lokalitajiet madwar pajjiżna l-aktar fejn jidħol l-isports. Nara dawn it-tip ta' attivitajiet speċjalment fil-beraħ fil-pjazzett tagħna u sportivi huma attivitajiet li naħseb wieħed għandu jinkoraġġihom ħafna anke fid-dawl tal-mod kif il-Malti għandu jgħix ħajja aktar b'saħħitha u aktar sana. Id-Deputat Mexxej Toni Abela faħħar ħidma li jagħmlu l-Kunsillieri tal-Partit Laburista fis-Siġġiewi fejn minkejja li kienu f'minoranza xorta ħadmu qatih għal din il-lokalità. Naf li l-Kunsilliera tagħna f'dan il-Kunsill ħadmu ħafna anke biex issir din l-attività u nemmen illi l-Kunsilli llum jidhru li qed jagħmlu dik id-differenza li hemm bżonn. Fis-Siġġiewi Toni Abela kien akkumpanjat ukoll mill-kandidati għal kunsilli lokali għall elezzjoni ta' April li ġej. Id-Deputat Mexxej u l-kandidati iltaqgħu ma' diversi familji u residenti ta' Siġġiewi fejn ħadu l-okkażjoni jispjegawlhom il-pjan tal-Partit Laburista għall-lokalità.